Bi kwart ta' seklu ta' ħidma il-bot mill-lajn, is-Servizz tas-Sigurtà ta' Malta għandu għan ċar li jipproteġi s-sigurtà nazzjonali b'mod partikolari kontra teddid bħal dak li ġej minn kriminalità organizzata, spjunaġġ, terrorizmu u sabotaġġ. Ir-rapport annwali tal-Kumitat Nazzjonali tas-Sigurtà format fost l-oħrajn mill-Prim Ministru, il-Ministri għall-Internu u l-Affarijiet Barranin u l-Kap tal-Oppożizzjoni jgħid li ħidmet is-Servizz tas-Sigurtà fl-2024 kienet iffukata fuq il-ġlieda kontra l-importazzjoni u t-traffikar ta' droga, it-traffikar tal-bnedmin u l-migrazzjoni illegali, il-kontrabandu, forum ta' kriminalità organizzata serja, terrorizmu u l-attakki online. Jgħid li l-anaħħari ta' ħafna mill-attivitajiet kriminali jibqa' dak finanzjarju. Il-Kumitat tas-Sigurtà qal li fl-2024 il-livell ta' teddid terroristiku f'Malta tqies bħala wieħed baxx. Dan ifisser li ma kien hemm l-ebda intelligenza li tissuġġerixxi li individwu jew grupp f'Malta jew barra minn Malta kellu l-intenzjoni flimkien mal-kapaċità li jagħmel qatt ta' terrorizmu f'Malta jew kontra interessi Maltin barra l-pajjiż. Madankollu ntqal li l-ġlieda kontra t-terrorizmu baqgħet priorità assoluta għas-sigurtà nazzjonali u s-sena l-oħra kien hemm 4 persuni li ġew arrestati u mixlija b'reati ta' terrorizmu, Malti, 2 Sirjani u raġel mill-Kosta tal-Avorju. Ġie rimarkat li ħafna mir-riżorsi tas-Servizz tas-Sigurtà Malti qegħdin iddedikati għat-terrorizmu. Ir-rapport jgħid li jkun żball jekk il-fatt li xi gruppi terroristiċi naqsu l-attivitajiet tagħhom jiġi interpretat li l-periklu mit-terrorizmu m'għadux reali. Taħt il-lenti tas-Servizz tas-Sigurtà l-attakki online fejn ġie osservat li s-sena l-oħra Malta esperjenzat diversi każi li fil-mira tagħhom kien hemm impjegati tas-settur pubbliku u intrapriżi żgħar u medji. Intqal li ħafna minn dawn l-attakki fuq l-internet insertaw mal-mandat ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u l-Presidenza tal-OSCE. Is-Servizz tas-Sigurtà jgħid li filwaqt li m'hemm l-ebda evidenza diretta li torbot dawn l-irwoli ma' attakki speċifiċi, il-viżibilità akbar u r-rilevanza ġeopolitika tal-pożizzjonijiet ta' Malta x'aktarx li ikkontribwew għal profil ta' riskju akbar online. F'ħidmiet oħrajn is-sena l-oħra rapport isemmi li l-intelligenza miġbura mis-servizz waslet għal sekwestri importanti ta' droga u għall arresti u akkużi fil-qorti ta' numru ta' importaturi u traffikanti magħrufa. Fl-istess waqt ġiet mgħoddija informazzjoni rilevanti lill-Pulizija u lid-Dwana li riżultat fil-qbit ta' droga, flus kontanti u l-arresti, kif ukoll akkużi fil-qorti ta' persuni involuti fi kriminalità organizzata serja. Is-Servizz tas-Sigurtà komplejati importanza li jżomm relazzjoni tajba ta' xogħol ma' servizzi oħra simili barranin. Fil-qasam internazzjonali is-Servizz tas-Sigurtà baqa' jsegwi mill-qrib is-sitwazzjoni fil-Libja.